Ma nafx jekk aħniex konxi biżżejjed. Ma nafx jekk aħniex nindunaw biżżejjed illi fi żmienna għaddejjin minn kriżi tal-irġulija, minn kriżi tal-maskulinità. Ir-raġel għaddej minn kriżi kbira. Jien ma nafx tindunaw x'bija, però ħansemmi xi eżempji żgħar. Mhux qed ngħidu x'tajjeb jew ħażin, imma din il-fatti, din hija l-verità. X'kontroll baqalu r-raġel fuq uliedu. Għadu r-raġel il-figura prinċipali illi jagħti direzzjoni lill-familja. Għadu ir-raġel is-sinjal tad-dixxilpina fil-familja. Iħossu meddet ir-raġel fil-fatt illi m'għadux waħdu il-breadwinner tal-familja. Iħossu meddet ir-raġel fil-fatt illi martu toħroġ u tiltaqa' ma' rġiel oħra. U nistgħu nibqgħu sejrin. Mhux qiegħed ngħid tajjeb jew ħażin, dik storja oħra. Imma din hi r-realtà. Din hi r-realtà li qegħdin ngħixu fiha. U l-kelma talla, il-Vanġelu, il-festa li qegħdin nagħmlu titkellem għal din ir-realtà li aħna qegħdin ngħixu. Żgur li San Giuseppe għandu messaġġ qawwi x'jagħti lill-irġiel u lill-familji ta' żmien. U meta ngħidu rġiel, m'aħniex nifhmu biss ir-raġel tal-familja, ir-raġel miżżewweġ. Imma qegħdin nifhmu wkoll kull tip ta' awtorità. L-awtorità tal-Knisja, l-awtorità tal-qorti, l-awtorità tal-Pulizija, l-awtorità tal-Parlament. Jien nistaqsi fejn hi din l-awtorità. Naħseb li l-kol kemm intom taqblu miegħi li għaddejjin minn kriżi ta' dik li qabel kienet il-maskulinità, il-figura tar-raġel. Dan kollu ma jrid inaqqas xejn mill-emanċipazzjoni tal-mara. Dan kollu ma jrid iżomm l-ebda brejkijiet fil-fatt li l-mara qed tikseb dejjem iktar l-identità tagħha u d-dinjità tagħha. Però naħseb illi ma nkunux veri jekk ma ngħidux, jekk ma nammettux illi fi żmienna għaddejjin minn diffikultà ta' identità u ta' dinjità tar-raġel. Biex ngħidu hekk ħalli niftehmu b'mod iktar sempliċi, ir-raġel m'għadux jaf min hu. X'jallimna San Giuseppe fuq din ir-realtà li qegħdin ngħixu, fuq din is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha. L-ewwel qabel kollox għadna kif smajna dak il-Vanġelu sabiħ. Il-Vanġelu li jiddeskrivi min-naħa ta' San Giuseppe it-twelid ta' Ġesu bħala don, bħala rigal ta' Alla illi la Giuseppi u lanqas Marija ma kellhom kontroll fuqu. Għaliex? Għax it-twelid ta' dik it-tarbija kien sempliċement u purament don, rigal. Rigal ġej minn Alla. U jiena nistaqsi, jekk hux waħda mill-konfużjonijiet li għaddejja minnhom il-familja,
Jekk hix waħda mill-konfużjonijiet li għaddej minna ir-raġel tal-familja. Jekk hix il-fatt li aħna m'għadniex inqisu il-wilt l-ulied bħala rigal jew bħala don li m'għandniex kontroll fuqu, jew inkella dejna nqisu l-wilt bħala proprjetà. Kemm jekk jiġi b'mod naturali kif ukoll jekk inġibuh b'mezzi oħra. Il-problema l-kbira tinsab aktar milli mill-kejf tiġi t-tarbija. Aktar milli mit-teknika li tintuża, il-problema l-kbira tinstab fl-eruq, fil-raġunijiet, fil-mod ta' kif jaħsibha r-raġel, ta' kif taħsibha l-mara biex inġibu it-tarbija. It-tarbija m'għadix titqies bħala rigal, bħala don, li inti tistenna, li inti ma tafx hux se jiġi jew mhux se jiġi rigal. Imma t-tarbija kemm jekk tiġi b'mod naturali u kemm jekk ma tiġix, dejna nqisuha bħala oġġett, proprjetà. Oġġett tas-sodisfazzjon tal-mara li tħossha l-omm u għas-sodisfazzjon tar-raġel li jħossu missier kapaċi bħal ħaddieħor u daqs ħaddieħor. U għaw jibdew il-problemi. Għaliex? Min minna u ġew jieħu gost jittwielet bħala oġġett u mhux bħala persuna. Min minna u ġew jieħu gost jittwielet biex jissodisfa il-bżonnijiet tal-ġenituri tiegħu u mhux biex jiġi rispettat u stmat bħala persuna iben ta' Alla. Min minna. Jien ma nieħux gost. U jibqgħu ċerti li l-ġlieda ta' ħafna adolescenti, ir-ribeljoni ta' ħafna żgħażagħ mejxajr dan it-twelejt mill-ġdejt għal personalità, għal identità, għal dinjità illi qabel fih dan il-familja kienet repressa, kienet rimossa, kienet marsusa fejn fiex fil-bżonnijiet tal-ġenituri. U dan narawh hija prova id-diffikultà illi jagħmlu l-ġenituri, ħafna mill-ġenituri, biex iħallu lil uliedhom jitbedu mid-dar. Biex jaqtgħu il-kurdun ombelikali mhux meta jitwildu, imma meta jiġu biex jagħmlu l-għażliet personali ta' ħajjithom. Dan il-fatt illi l-ulied huma oġġett, illi l-ulied mhumiex persuna li għandha tiġi rispettata fiha nfisha, jestendi ruħu għal programmazzjoni, għal pjanifikazzjoni, għal kif nimmaġinaw lill-uliedna fil-futur. U diġà sa minn meta jkunu għadhom żgħar, anki fl-isem stess li nagħtuhom, nippjanawhom u nipprogrammawhom skont l-esiġenzi u l-bżonnijiet tagħna. Dan kollu jmur kontra l-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentalna it-twelejt ta' Ġesu bħala rigal, bħala don. It-twelejt ta' Ġesu bħala misteru. U l-ħajja jekk aħna nirriflettu, jekk aħna ma nintilfux fil-pjaċir tal-mument, jekk aħna ma nintilfux fl-aljenazzjoni biex ma naħsbux, għax jekk naħsbu kultant, jekk nieqfu naħsbu naqgħu fi crazy, il-ħajja minna nfisha tallimna u turina li dik it-tarbija anki jekk kien ippjanajta, anki jekk kien ġibta kif ridt, anki jekk kien kważi ippjanajt l-eredità ġenetika tagħha, dik it-tarbija mhix tiegħek. Dik it-tarbija mhix tiegħek. Dik it-tarbija hija misteru. Dik it-tarbija hija iktar minnek. Dik it-tarbija hija rigal. U kif tirjulna l-ħajja? Fil-konflitti li jinqalgħu, fil-problemi, fin-nuqqas ta' kontroll, meta tkun għadha żgħira t-tarbija, fid-diffikultajiet. 15 ilu ġiet koppja tkellimni u qalt li ejdilhom
lill-miżżewġin li jagħmlu l-korsijiet tal-arajjes, ejdilhom koppja żgħira. Ejdilhom biex iħejju lil koppji żgħar għal meta tiġi t-tarbija. Għax aħna l-kemm it-tnejn li aħna bl-università, it-tnejn li aħna għandna goodwill biex nrabbu familja, imma meta ġiet it-tarbija infxilna. U dan juri li tikkontrolla kemm tikkontrolla, tippjana kemm tippjana, il-Vanġelu tal-lum jibqa' il-verità. Il-verità. It-tarbija hija rigal ta' Alla. Tiġi kif tiġi. Tiġi bliema mod tiġi. Hija don ta' Alla. Meta jinfixel ir-raġel? Meta tinfixel il-mara? Meta nippruvaw nidħlu fid-dinamika tan-negozju. Meta nippruvaw nakkwistaw. Meta nippruvaw nqisu l-itfal tagħna bħalli kieku kienu oġġett li jien nista' nikkontrolla, li jien nista' nippjana, li jien nista' nagħtih direzzjoni kif irrid jien, meta rrid jien u skont il-gosti tiegħi. U x'jiġri? Meta jien nipprova nikkontrolla b'dan il-mod lill-ibni jew il-binti, jiġru żewġ affarijiet. Jew inħallihom tfal u ma jikbru qatt u jibqgħu miegħi għall-eternità u jien inkun kuntent li dawn għadhom taħt id-dublett u l-qalsiet tiegħi, jew inkella naqta' jiesi jagħmlu li jridu, ma nibqax nagħti każ. U dawn huma ż-żewġ reazzjonijiet. Iktar l-aħħar waħda, ma nibqax nagħti każ, ma nistax nikkontrolla iktar, nagħlaq, naqta', ma jimpurtanix x'in jidħol bil-lejl jew filgħodu, ma jimpurtanix jagħmel, naqta' affarijiet tiegħu. Ġejja kollha kemm hi minn rieda falsa, rieda li ma treġejx li nikkontrolla lill-ibni jew lill-binti 100% fil-persuna tiegħu. X'jallimna San Ġusepp? Il-Vanġelu jgħidilna li San Ġusepp kien raġel ġust. Kien raġel ġust. Raġel ġust. U jiena naħseb din il-kelma ġust għandha ħafna x'tgħidilna llum fil-ħajja tagħna. Din il-kelma ġust għandha ħafna x'tallimna, għandha ħafna fejn tiffurmana, fejn tedukana. Min hu l-missier? Kemm l-Iskrittura mqazza, imma wkoll il-psikoloġi ta' żmienna jagħtu definizzjoni sempliċi ħafna tal-missier. Tafu li min hi? Il-missirijiet isimgħuha jogħġobkom. Il-missier hu dak illi l-kelma ma jgħidix biex ikun qala. Il-kelma li jgħid iwettaq. Il-kelma jżomma. Problema kbira tal-irġulija ta' żmienna. Ngħiduha bejnietna, m'hemmx għalfejn nistennew il-psikoloġija u l-Iskrittura, dak raġel. Il-kelma li jgħid iwettaqha. Il-bniedem ġust u l-bniedem illi taf fejn int miegħu. Il-bniedem ġust huwa dak il-bniedem illi jaf fejn jibda u fejn jispiċċa. Il-bniedem ġust ma jagħmilx tiegħu dak li mhux tiegħu. Imma lanqas iħalli, lanqas jerħi b'mod faċli dak li hu tiegħu bħalli kieku ma kienx tiegħu. Il-bniedem ġust għandu identità u għandu dinjità. Il-bniedem ġust u dak skont l-idea tal-Antik Testament u dak illi jħares it-Toraħ, dak li jħares il-liġi. Il-bniedem ġust u dak li jħares il-liġi. Jħares il-liġi mhux għax ossessjonat bir-regoli, mhux għax irid biss id-dixxiplina, imma għax jaf, u nixtieq li nifhmuha sewwa, għax jaf illi jekk m'hemmx regola ma jistax ikun hemm xewqat. Irriflettu ftit fuqha. Jekk jien ma nagħmilx liġi, jekk jien ma nagħmilx regoli fil-familja, jien inkun qiegħed noqtol mingħajr ma ninduna x-xewqat ta' wliedi. Ma jibqgħux jixtiequ. U kif issejr il-ħajja tagħhom?
ħaġa waħda, divertiment kontinwu, fi kliem ieħor aljenazzjoni kontinwa, nuqqas kontinwu ta' kuntatt mar-realtà. Meta l-bniedem ma jibqax jixtieq. Għaliex hemm bżonn tar-regola tal-liġi biex il-bniedem jixtieq? Din jgħidha San Pawl fl-Ittra lir-Rumani, insibuha fil-ktieb tal-Ġenesi, matul l-Iskrittura kollha, il-bniedem jixtieq għax għandu limitu. Għax għandu limitu li jitpoġġa qudiemu. Dak li m'għandux limitu ma jibqax xewqa. Jekk jien nixtieq insiefer u nibbukkja u semmur m'għadix xewqa. Issir realtà. Jekk jien irid insiefer imma m'għandix biex jew irid noqgħod attent għax qed nibni jew irid infaddal il-flus, hemm limitu dik ix-xewqa mhux biss ser tibqa' imma ser tissaħħaħ u titqawwa. Eżempju sempliċi. Fuq ftit ġimgħat vaganza, immaġinaw il-ħajja. Il-bniedem m'għadux jaf x'jrid għaliex għax m'għandux limitu, m'għandux limiti. Fi kliem ieħor dak li jrid qiegħed taħt ħalqu, dak li jrid jakkwistaħ u jġibu malajr. San Giuseppe, ir-raġel ġust, jurina li l-limitu, it-toraħ, il-liġi, ir-regola hija essenzjali għall bniedem, essenzjali għal ħajja ta' wliedna, jekk irridu illi jikbru f'maturità umana kif ukoll Kristjana. Meta tifel jew tifla jien inħallihom jagħmlu li jridu, inkun qiegħed neqerdilhom l-iktar ħaġa sabiħa u importanti li għandu l-bniedem, il-kapaċità li jixtieq, il-kapaċità li jħares fil-bogħod. Għaliex? Għax għalih l-unika problema ssir kif ser inkun kuntent fil-mument. U għiduli intom, jekk għandix ħafna miż-żgħażagħ tagħna, jekk għandix ħafna min-nies tagħna anki l-adulti tagħna, illi l-problema waħda tagħhom hi li nkun kuntent, li nkun sew fil-mument. U li nkun sew jien biss fil-mument. Mhux importanti li jkun sew ħaddieħor fil-mument. U jkompli l-Vanġelu. Biex, mela, San Giuseppe se jibgħat lil martu fil-moħbi tan-nies biex ma jxandariex quddiem kulħadd. L-irġulija titlob li jkun hemm nukleju, li jkun hemm ċentru fil-persuna tagħna, li jkun hemm post fil-persuna tiegħek raġel imma mhux biss anki mara, li fih ma jidħol ħadd. Post tiegħek waħdek. Dak li lilek jagħmlek int tassew, il-parti interjuri tiegħek, is-santwarju veru tiegħek. U allura l-idea ta' żmienna li ħafna jaqgħu fiha li dak li hu ġewwa minn għalina qiegħed barra inxandruh, imperċuh fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni. Ħafna drabi ma jkunx għajr mod kif naħbu dak li aħna għandna ġewwa u nibżgħu minnu. Dak li aħna għandna ġewwa u għadna ma ddiljajniex miegħu. Dak li aħna għandna ġewwa u nħossu li hu negattiv u għadna ma integrajniex fil-persuna tagħna. U allura jiġina ħafna faċli, anzi, jiġina ħafna komdu illi nuru faċċata sabiħa biex almenu kemm għall-oħrajn u bil-mod il-mod aħna wkoll nikkonvinċu rwieħna li dik l-interjorità mhix negattiva daqskemm inħossu jew naħsbu. San Giuseppe huwa persuna sikta. Huwa persuna li taf l-interjorità tagħha, persuna li taċċetta lilha nfisha, li tħobb lilha nfisha bħala il-persuna magħżula minn Alla biex tkun il-missier ta' Ġesu. San Giuseppe huwa l-bniedem li huwa kuntent bih innifsu. Kuntent bih innifsu kif inhu il-persuna tiegħu. U noqogħdu ftit attenti għaliex. Għax aħna għandna l-idea
illi daħlet forsi anke fl-istorja tal-Knisja ma' żmien. Meta nsejħu lil San Giuseppe il-missier puta t-tejf ta' Ġesu, għandna l-idea li San Giuseppe kien qiegħed hemmhekk sempliċement biex ikun fuq l-iskaffa. Sempliċement biex ikun fil-vetrina. Sempliċement biex il-familja ta' Ġesu tidher familja normali. Imma dan mhux ikkontemplat fil-Vanġelu. Dan mhux veru fl-Iskrittura. Tantu hekk, illi fil-mentalità ebrajka, fil-mentalità ludija, il-missier mhux dak li jinissel bioloġikament il-persuna, mhux dak il-missier. Imma l-missier u dak li jagħti l-isem lill-persuna. Fi kliem ieħor, il-missier u dak li jirabbi lill-persuna, li jrawwem lill-persuna, li jeduka lill-persuna, li jifforma lill-persuna. Il-missier u dak huwa tajjeb li nifhmuha, li huwa dedikat totalment għal-ibnu. Id-dedikat totalment għal-ibnu. Il-missier huwa dak illi mhux liben jiġi fid-dinja biex jissodisfa l-bżonnijiet tiegħi, jew biex inkun sew jien. Le, il-missier hu dak li huwa għas-servizz tal-iben, għas-servizz ta' ibnu. U din hi l-paternità. Din hi l-paternità. Meta l-missier ikun verament għas-servizz ta' wliedu, kemm insibu skużi, kultant ġustifikazzjonijiet li jsejħulna l-kuxjenza tagħna. Indum għax-xogħol, imma mhux bil-fors il-familja trid. U lil uliedi ma narawhom qatt, uliedi ma jarawni qatt. Immur irrabjat jew għajjien, imma mhux bil-fors kelli ġurnata jibsa niġġustifika. U lili uliedi għandhom idea tiegħi, perċezzjoni tiegħi ta' xi ħadd dejjem imdejjaq, ta' xi ħadd dejjem imħasseb, ta' xi ħadd dejjem inkwetat. Jien verament qiegħed għas-servizz ta' wliedi, ix-xogħol, il-ħajja tal-familji verament għas-servizz ta' wliedi, jew inkella u kollu kemm huwa għas-servizz tiegħi. Kultant, kif tafu intom jien għamilt żmien nitkellem mal-koppji għadni sal-ġurnata tal-lum. Kultant dak li jkun jinduna meta tnejn qegħdin quddiemek, u jibdew jillatikaw bejniethom għax hudu max-xogħol u meta jidħol mix-xogħol tkun irrabjata għax hu dam, allura hu x'jagħmel? U jdu miktar ma jiġi għax jaf li x'insa jiġi se jsibha rrabjata. Kultant mingħajr ma nindunaw, mingħajr il-bniedem ma jinduna, isib ġustifikazzjoni li minħabba fiha jagħmel email, imma fil-fatt ir-raġuni tal jagħmel tkun totalment differenti minn dik illi minn għalih qiegħed jagħmilha. San Giuseppe u l-bniedem ta' Alla. Nixtieq nikkonkludi b'dan il-ħsieb importanti. Il-Vanġelu semmilna d-dera tal-Anġlu, semmilna li qatt jaħsibha San Giuseppe. Kemm il-darba fil-Vanġelu nsibu illi derlu l-Anġlu u qallu u San Giuseppe kif jisma' lill-Anġlu jkellmu mill-ewwel. Hekk spiċċa l-Vanġelu tal-lum qam u għamel kif qalu l-Anġlu. Xi fisser dan? Ma jfissirx li kien jidirlu xi bniedem xi persuna li la tafix raġel, la tafix mara bil-ġwienaħ. Ma jfissirx dan. Ara ma mmurrux nistennew li x'darba f'ħajjitna ħad tiġi xi ħaġa bħal dejn. Anzi, jekk xi ħadd jgħid li qiegħed jara xi anġli nibda ninkwieta. Imma aħna għandna l-Anġlu llum, l-Anġlu minnu, l-Anġlu mhux is-saċerdot ukoll, mhux l-isqof ukoll sakemm jesprimi l-kelma tal-Alla. L-Anġlu hija l-kelma tal-Alla. Hija l-kelma tal-Alla li tagħtina direzzjoni vera għal ħajjitna. Jiddispjaċini ħafna drabi aħna sfortunatament l-insara nagħlqu il-kelma tal-Alla, naqflu l-kelma tal-Alla fil-Knisja. Naqflu l-kelma tal-Alla għal dawk il-mumenti li nisimgħuha. Il-kelma tal-Alla trid bil-mod biddilna. Rridu nħalluha fil-ħajja tagħna, taffettwana, tinfluwenzana.
bidlilna d-deċiżjonijiet tagħna. Jiena nistaqsi lili nnifsi kemm il-darba jien meta niġi biex nieħu deċiżjoni nistaqsi imma Alla x'irid minni. Kemm il-darba nagħmluha fil-ħajja imma Alla x'jixtieq minni. Ma ninsewx li aħna wlied u liben ma jistax jiddeċiedi għalih innifsu. Din hija l-illużjoni li dħalna fiha mingħajr il-paternità, mingħajr il-missier, mingħajr ir-raġel. L-illużjoni li kollha kemm aħna nistgħu niddeċiedu għalina nfusna hija nuqqas ta' verità. Iridu nħarsu lejn il-kelma t'Alla li tagħtina direzzjoni. U jiena nixtieq hawnhekk nistedinkom ilkoll u nikkonkludi tas-sewbija. Matul is-sena pastorali li ġejja minn Ottubru li ġej il-qudiem. Fid-djoċesi tagħna, d-djoċesi ta' Għawdex, se nkunu nagħtu enfasi kbira lix-xandir li tħabbir tal-kelma t'Alla. Mhux għax ossessjonati bija, imma x'il-kelma t'Alla hija l-uniku dawl il-fanal għal riġlejna. Il-kelma t'Alla hija dik li tagħtik id-direzzjoni. Il-kelma t'Alla hija dik li lil-mara tgħinha tkun iktar mara u lir-raġel tgħinu jkun iktar raġel. Il-kelma t'Alla hija dik li lil kull wieħed u kull waħda minna ssibilna postna fil-familja, fis-soċjetà, fuq il-post tax-xogħol, qalb il-ħbieb. Hija l-kelma t'Alla li ssibilna il-post mhux biss li fih għandna nkunu, imma li jixraqilna. Il-kelma t'Alla li tagħtina dinjità. Il-kelma t'Alla li tirrispetta lill-bniedem u tirrispettah bil-qawwa lill-bniedem. M'hemmx ktieb ieħor isbaħ u aħjar mill-kelma t'Alla li jitkellem fuq il-bniedem. Ejjew nożżuha din il-kelma. Ejjew ma nħalluhiex taqa'. Ejjew ma nħalluhiex tintrema fix-xejn. Ejjew nilqgħu l-istedina illi ser jagħmlulna l-arċiprieti, il-kappillani, is-saċerdoti fil-parroċċi tagħna s-sena d-dieħla biex nattendu nilqgħu il-kelma, nisimgħu il-kelma ħalli tagħmel iktar sens f'ħajjitna, ħalli kull wieħed u kull waħda minna insibu u naraw min tassew aħna, insibu tassew lilna nfusna bħala quliet tal-missier u aħwa veri ta' Ġesu u ta' xulxejn.